News.mt llum se joħodna fil-kċina tal-Isptar Żammit Club u se nintaqgħu ma' Daniela. Żorna din il-kċina f'ħin verament biżel ftit qabel ħareġ l-ikel tal-nofsinhar. Imma xorta spikka l-karattru ħelu ta' Daniela li hija l-ewwel darba illi qiegħda taħdem. Ejja nintaqgħu magħha. Jiena għandimni Daniela, Pajuta, għandi mamma u papa, Aletta, għandi mamma u papa, għandi Hoti, għandi jiena Tarja. Daniela hija żgħira tal-familja u issa qiegħda taħdem għall-ewwel darba. Hija qed naħdem ukoll għad jiena għad ma ħdimt jew darba. L-istorja ta' Daniela ngħiduha fl-isfond li f'Marzu ta' 3 snin ilu kien hawn 564 persuna b'diżabilità fuq ir-reġistru tal-qatt. F'Jannar li għadda kellna 380. F'inqas minn 3 snin ta' din l-amministrazzjoni naqsu b'184 jew bi 33%. Wieħed minn kull 3 persuni b'diżabilità li kienu fuq ir-reġistru sabu impjieg taħt dan il-gvern. Taħt l-aħħar amministrazzjoni n-numru ta' nies b'diżabilità li spiċċaw jirreġistraw kien tela minn 310 f'Marzu 2008 għal 564, jiġifieri żieda ta' 82%. Din kienet rata ta' żieda ogħla minn dik fil-qatt fost il-bqija tal-popolazzjoni li jfisser li l-amministrazzjoni ta' qabel kienet injorat għal kollox l-inklużjoni ta' dawn il-persuni fis-suq tax-xogħol. Il-folja nbidlet. Pass kbir il-qoddim kien l-iffirmar ta' ftehim dwar Supported Employment bejn il-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali u l-Malta Association for Supported Employment. Il-ftehim mal-NGO skatta it-tieni fażi wara l-proġett LEAP sabiex dawk bla impjieg jingħatalhom taħriġ aktar intensiv u jsibu impjieg permanenti fil-privat. Id-direttriċi tas-Supported Employment Programme hija Marta Smuljet. Spjegat li wieħed mill-għanijiet hu li jinstab xogħol imma mhux biss. Li jara li l-persuna iżomm ix-xogħol. Mhux ġas li ndaħluha fix-xogħol, li żomm ix-xogħol. Il-programm huwa mirat għal persuni vulnerabbli, imma dawn x'nifhmu bihom. Persuni vulnerabbli hemm varji, hemm min ġej hemm persuni b'diżabilità, persuni li ġejjin minn ħajja forsi qegħdin fil-poverty line, persuni li single parents, jista' jkun a father or a mother, huma ex-drug addicts, ex-inmates, dawk li huma forsi ġejjin anke minn sitwazzjonijiet fejn fil-familja ma tantx huma qegħdin mod li jistgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol waħedhom. Allura huma għandhom bżonn l-għajnuna dan is-sapport u dan huwa li nagħtuhom aħna. Sabiex jinstab xogħol adattat isir job matching li spjegah il-job coach supervisor Albert Falzon. Mela, l-proċess tal-matching huwa faċli ħafna fejn aħna naqdu l-individwu l-beneficjarji li jkollna tagħna u nimmeċċjawhom post tax-xogħol. Naħdmu bis-sistema li hija viċi versa. Mhux għandna vacancy u nsibu klient li jutep għal dik il-vacancy, imma naqdu l-klient u nikkrejaw vacancy adattata u meċċjata post għalih mal-kumpanija. Is-servizz huwa tassew individwalizzat. L-ewwel isir assessment u naraw naqxejn l-individwu x'inhu kapaċi, noħorġu l-abilità tiegħu kollha. Jekk naraw li għandu bżonn xi naqgħad tweeting law u lem ngħinuh ukoll biex anke jiġi iktar aħjar milli jkun. Plus li jekk m'għandu CV nikkrew CV tiegħu, nagħmlu ċertifikati għandu u mbagħad minn hemmhekk dejjem ngħinuh biex dejjem javvanza. Niġu lura għal Daniela, kienet studenta tal-MCAST u saret volontira fir-residenza San Vincenz. Il-Malta Association for Supported Employment enita ħafna biex ittejjeb il-ħiliet personali u edukattivi. Kienu huma li ħeġġuha tapplika għal diversi programmi biex issa ilha 8 xhur taħdem fl-Isptar Żammit Club. Tgħidilna x'l-aktar li tħobb tagħmel. Nagħmlu ġolit hemmhekk kollha. Namluhom platti, plattini, kaklejt, tijajt, namluhom talpin, kurriħet, prod kurriħet, jien namel aktar il-ħobbitejt,
ممكن نعمل تدريبات الأحيان الرق. Il-bidla f'min jibda jaħdem tagħti soddisfazzjon kbir. Persuna li huwa vulnerabbli minn mindu jibda jaħdem biċċa kbira jkunu kollha jistħu. Wara 3-4 xhur jibdew jintegraw ma' sħabhom fuq il-post tax-xogħol tara avvanz kbir u ta' ma jgħaddi żmien iktar tieħu pjaċir ta' dik id-daqqa fuq wiċċhom li tikollu kuntenti jmorru għax-xogħol jiġifieri. Huwa achievement kbir għalihom infushom stess. Il-kok Rożan Triganza tixet kemm integrat tajjeb Daniela. Għanda karattru ħafna tal-ġin, dak li ngħidilha tifhimni mill-ewwel, torija tfehmha bil-mod tagħha mill-ewwel tifhimni. Darba tispjegala u tagħmel kollox. L-iktar li tħobb tgħinni hawn fuq li tagħmilli l-ħobs, tagħmilli l-frott, tagħmilli l-Weetabix, ġieli nibata isfel tillustra lit-tazzi, cutleries. M'għandix problema minna. L-istorja ta' Daniela hija waħda ta' suċċess, iżda persuni vulnerabbli kollhom bżonn ħafna għajnuna sabiex jaslu f'dan il-punt. L-assoċjazzjoni tal-limhom kull tip ta' ħiliet. L-iktar li jkollhom bżonn u li jkollhom CV updated tagħhom infushom. Ħafna minnhom tant kemm ikun ilhom ma jaħdmux li s-CV qas għandhom idea jiġifieri kif jagħmluh. Kruċjali f'dan kollu hija l-għajnuna lil min iħaddem. Jiena nara li min iħaddem irid. Però naturalment trid tagħtih il-persuna adattata għax-xogħol li qed jitlob min iħaddem u wkoll trid tagħtih l-għajnuna lil min iħaddem ma jistax ikun inti tagħtih persuna u mbagħad titilqu qisu mhux xejn. Inti dejjem irid ikun hemm kooperazzjoni u dak huwa li nagħmlu aħna. Aħna dejjem inżommu kuntatt kemm mal-employee u anke mal-employer. Daniela tajt li aħjar taħdem milli ma tagħmel xejn u tħoss aħjar meta tkun utli. Jiena għajaj naħdem, أنا أتيك أنا نكتم من اللي ما نمتين من قلت من تا ما نمتين أما يني نبتي يبقى جوجة بتيا. Daniela ħasditna meta staqsejnija dwar l-aspirazzjonijiet tagħha. Il-pjanijiet huma romantiċi. Mument ħelu li iżda joħroġ ċar kemm il-ħiliet li qiegħda tikseb jimmotivaw lil Daniela tħares lejn aspetti oħra f'ħajjitha. Mbagħad min qudiem hija tajtewet u wara jiena għandtewet ukoll. Ħadd iżewweġ ukoll? Wara hija. Ġifieri għandek il-boyfriend. Ija. Ma stajniex inħallu lil Daniela mingħajr ma tgħaddi messaġġ. Nagħtilhom ibqgħu jaħdmu blok għadaw qalbu ma jiddawt jagħmlu għati, ibqgħu jaħdmu u jaħdmu tajjeb li ħedtu li għandna tajbin, popolari tagħna u nibtu nara mill-qudiem. Mill-kċina se nitkellmu issa dwar is-settur minn fejn jiġi l-ikel, l-agrikoltura. Iżda hawn maħniex se nitkellmu dwar frott u ħaxix, iżda dwar annimali, partikolarment il-gendus Malti. Naraw. Għal snin twal kien kruċjali biex tinħadem l-art agrikola Maltija, iżda kien hemm żmien f'pajjiżna kienet tfadal 4 biss. Illum jeżistu ftit iktar fil-waqt li riċerka tefed dawl fuq l-oriġini tiegħu. Dan huwa il-gendus Malti, karatteristika tal-aspett rurali ta' pajjiżna. Jekk immorru lura fis-snin kitbit dwarhom ftit li xejn hemm. George Attard, Senior Lecturer fl-Università ta' Malta, spjega li l-ewwel kitbiet misjuba jagħtu idea tal-karatteristiċi ewlenin tal-gendus Malti. Biss jekk wieħed ifittex fl-arkivji, l-ewwel referenzi huma fl-arkivji tan-notara fejn jiddeskrivu il-baqra Maltija, fatti ta' trasferiment ta' bejħ, eċetera, eċetera. U hemmhekk jagħtu ċertu informazzjoni fuq il-kulur tal-annimal. L-iktar referenzi li hemm huma mbagħad fl-1800s fi żmien id-domenja Britanniku. Razzezz lokali dejjem ikunu jirrappreżentaw kwalitajiet ġenetiċi uniċi li huma wkoll marbuta ma' żoni ġeografiċi u l-istess kitbiet ikomplu jitfgħu dawl fuq il-karatteristiċi tal-baqra Maltija. L-ewwel indikazzjonijiet li hemm fuq il-baqra Maltija hija li kienet annimal kbir,
Imma dak iż-żmien kienu qegħdin jgħidu evidenza ta' inbreeding, ġifieri tammir fil-qrib, għax il-baqar kienu kollha bony and angled. Forsi kellhom raġun ma nafx, jista' jkun ukoll illi peress li kien annimal b'saħħtu ħafna u kien annimal li jintuża x-xogħol, kienu forsi jżommu daqsxejn idejhom mill-ġwies mill-alf ħalli jkunu jistgħu jimmaneġġjawha. Però il-karatteristiċi tagħhom minn fejn oriġinaw. Issa fl-aħħar jidher li għandna tweġiba minn riċerka li saret minn riċerkaturi Maltin u Taljani wara kollaborazzjoni bejn is-Segretarjat Parlamentari responsabbli mill-Agrikoltura, l-Università ta' Malta u l-Università ta' Perugia fl-Italja. Ir-riċerka waslet għal konklużjonijiet li riċerkaturi laqgħu b'sorpriża, kisret idejat li kienu qed isawru misteru madwar l-oriġini tal-baqra Maltija. Kien hemm min jgħid li l-oriġini tagħhom huwa mill-Afrika ta' fuq, mill-Eġittu jew mis-Sirja. Il-veterinarju Anthony Gruppetta li pparteċipa fir-riċerka qal li r-riżultat juri xort oħra. Aħna konna qegħdin naħsbu kif ġieli tteorizzajna li din għandha oriġini mill-Nord Afrika u allura mis-Sirja u allura forsi mill-Bostaurus indus, mentri minflok hija prettament u purament Bostaurus longifrons, ġifieri razza purament ġejja min-nord tal-Ewropa, mill-lavi tal-baqar tan-nord tal-Ewropa. L-analiżi tal-om saret mill-istruttura tad-DNA li tik il-ġenetika tal-om sal-antenati tagħha. Fil-każ tal-baqra Maltija, il-ġenetika tmur lura saħansitra 9500 sena. Però l-analiżi saret iżjed fil-font minn hekk. L-istrutturi fid-DNA uraw li l-baqra Maltija hija minnha nnifisha razza unika. Tantu hekk li turi barra l-ġenetika prettament tan-Nord Ewropa turi sekwenzi partikolari li għamlu razza. U daw is-sekwenzi partikolari li għamlu razza huma l-iktar viċini għal żewġ razzi oħra antiki li wkoll jeżistu fin-Nord Ewropa li hija il-White Park fl-Ingilterra u il-Red Mountain li hija x'isimha li hija Ġermaniża. L-analiżi saret ukoll fuq ir-raġel. Hawn ir-riżultat li ħareġ kien wieħed iktar mistenni. Mill-analisi tal-Y chromosome tan-naħa tal-missier, ovvjament l-analisi jurew li kien hemm dem Ewropew u dana kien ovvju għaliex fis-snin li għaddew intużat il-kjannina, razza li hija Taljana, ġifieri razza kbira l-istess però griża flok ħamra biex żdiedu n-numri u t-tejbu daqsxejn l-istrutturi ta' dawn iż-żewġ merħliet li għandna. U allura f'dak il-kamp ħareġ ir-riżultat li konna qed nistennew. Ir-riżultat kien ippubblikat f'wieħed mill-aktar ġurnali akademiċi prestiġjużi, Animal Genetics. L-istudju huwa bażi b'saħħitha biżżejjed biex partijiet interessati jersqu l-qudiem u jaħdmu biex ir-razza Maltija tal-baqar tkun salvata u jkunu identifikati l-potenzjali tagħhom. Dan jista' jżid il-possibilità li r-razza tkun inkorporata f'żoni rurali. Issa li l-misteru huwa solvut, George Attard jemmen li l-bażi se sservi biex ir-razza tal-Gendus Malti tkun imsaħħa b'mod li minna jista' jkollna riżorsa. Il-pass li jmiss huwa li nistabbilixxu id-diskrizzjoni tar-razza. Ħalli kif inkatru il-merħla nkunu nafu li huma annimali huma aċċettati bħala tipi tar-razza li mhumiex. Dak huwa l-ewwel pass. It-tieni pass hu li wieħed jistudja daqsxejn waħda il-potenzjal ta' dan l-annimal biex jekk għandu xi potenzjal ta' valur aduttiv naraw kif nisfruttaw din ir-razza. U minn suġġett għal ieħor huma l-arġejna fit-tmiem ta' programm ieħor news.mt. Dawn huma suġġetti li mhux spiss ikollna ċans nidħlu fihom fid-dettall waqt l-aħbarijiet infushom, imma mir-risponsi li qed toruna intkom nindunaw kemm huma programmi segwiti. Għalhekk inħeġġiġkom tagħmlu share. Dan il-programm tistgħu issibuh sħiħ fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube. Tistgħu tagħmlu share ukoll permezz ta' Facebook fejn One News ukoll għandu paġna. Grazzi tal-li lejla għal darb'oħra kontu magħna it-tmiem il-ġimgħa mill-isbaħ.